Matul l-2022, l-ispiża tal-Malta Community Chest Fund telet għal kważi 20 miljun. Dan ħabbru l-President ta' Malta George Vella waqt li kien jirrispondi l-mistoqsijiet tal-ġurnalisti fi żjara li jagħmel tħejjijiet tal-August Moonball fil-Palazz tal-Verdala. Il-President spjega li kull ma jmur, il-persuni li jkollu għall-għajnuna tal-Malta Community Chest Fund dejjem qed jiżdied kull sena, bl-ispejjeż ta' pazjent wieħed kapaċi jlaħqu il-100,000 ta' euro, tant li matul is-sena li għaddiet splodit il-fuq. Fl-2015 kienet tinvolvi taħt il-1,000,000 euro. Fis-sena 2018 talat 8 miljuni skorruti. Is-sena l-oħra kienet il-fuq minn 19 miljun kważi 20 miljun. Fit-2018 kellna fuq il-200 pazjent. Illum għandna 700 pazjent. Hawn, il-President Vella spjega li hu, flimkien mas-Sinjura tiegħu Mirjam Vella, jinsabu determinati li jiġbu l-fondi li hemm bżonn biex jissodisfaw it-talbiet li tirċievi din il-fondazzjoni minn tant individwi u familji li jkunu għaddejjin minn ċirkostanzi ta' mard u problemi soċjali. Dr. Vella fakkar ukoll li meta l-Community Chest Fund kienet dara mal-ħajt, meta kien hemm bżonn il-mediċini, il-Gvern dejjem daħal biex jikkumpensa l-ispejjeż. Hawn, il-President Vella għamel referenza wkoll għal xi artikli li deher fuq is-siti soċjali li hu sejħilhom bħala mhux ġusti. Iva nimpiġġu il-Community Chest Fund bħala xi azienda falluta, la qed tagħmel ġieħ il-Community Chest Fund, la qiegħda tgħin ħalli n-nies anke jkomplu jifhmu kemm hija kbira l-missjoni tagħha u laqqas tkun qed tgħin biex dak li jkun jgħid ma naħa nkompli nżid kemm bżonn id-donazzjonijiet tagħna. Waqt ifaħħar is-solidarjetà tal-Maltin li sena wara oħra juru l-qalb kbira tagħhom, il-President Vella appella lill-poplu biex jikkontribwixxi fid-diversi inizjattivi li torganizza l-Fondazzjoni ħalli tkun tista' tlaħħaq mat-talbiet kollha tan-nies li jaffeċinawha.